Minkejja żminijiet ta' sfidi kbar fil-kontinent Ewropew, il-Bank Ċentrali qed jantiċipa li l-ekonomija Maltija se tkompli tikber b'differenza ta' pajjiżi oħrajn. Hekk fil-prodott gross domestiku ta' pajjiżna mistenni jirreġistra żieda ta' 3.7% din is-sena u 3.6% matul l-2024 u l-2025. Waqt li pajjiżi oħrajn inklużi fiż-żona euro qed jirreġistraw tkabbir ferm inqas minn pajjiżna. Il-bassir il-ġdid tal-Bank Ċentrali juri kif dan it-tkabbir aktar moderat tal-pajjiżna brata inqas minn dik ta' ftit aktar minn 7% s-sena l-oħra u wieħed qawwi fiċ-ċirkostanzi attwali li qed tgħix l-Ewropa b'riżultat tal-gwerra fl-Ukrajna. Fost oħrajn il-konflitt fil-lvant tal-Ewropa wassal għal kriżi fl-enerġija fejn diversi pajjiżi spiċċaw arkub tihom waqt li għabbew l-akbar piżijiet direttament fuq il-popli tagħhom. Dan bil-maqlub għal dak li seħħ f'Malta fejn il-Gvern assorba kull żieda li kien hemm fil-prezzijiet tal-enerġija u ċ-ċereali. Kif żvelat mill-Gazzetta Kulħadd sa Ġunju li għadda dawn ammontaw għal aktar minn 514 miljun euro li ġew frankati lill-familji u n-negozji. Minkejja dan il-pis enormi li kellu jinġar mill-Istat, il-finanzi pubbliċi xorta waħda jinsabu f'livelli aċċettabbli skont l-istandards Ewropej. Fil-fatt, l-ekonomisti tal-Bank Ċentrali ħassew li kellhom itejbu tbassir tagħhom tal-andament fiskali meta mqabbel ma' tbassir preċedenti. Il-Bank Ċentrali spjega kif fl-2023 l-esportazzjoni netta mistennija tkun il-kontributur ewlieni għat-tkabbir tal-prodott domestiku gross, biżjed kontribuzzjonijiet pożittivi mill-konsumaturi li mhux iġorru piżijiet straordinarji meta mqabblin ma' ġnus oħrajn. Il-Gvern diġà ħabbar li biħsibu jżomm l-istess politika biex il-prezzijiet tal-enerġija jibqgħu stabbli. Dan kif hu indikat li tali pressjonijiet internazzjonali mistennija jkomplu jonsu. L-istess domanda domestika mistennija tixpruna tkabbir anke is-sena d-dieħla. L-istess rapport jindika li l-investiment se jissokta sa sentejn oħra, għalkemm mhux se jkun fl-istess livell straordinarju tal-2022. It-tkabbir fl-impjiegi fejn illum prattikament diġà għandna sitwazzjoni ta' full employment mistenni jimmodera fil-perjodu ta' tbassir. Filwaqt li l-pagi mistennija jirpiljaw minħabba l-inflazzjoni li għandha tkun ibbilanċjata għal perjodu kollu ta' tbassir.